L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jagħti stampa tal-qagħda finanzjarja tal-pajjiż. F'April ta' din is-sena id-dejn ta' pajjiżna kien jammonta l kważi 4 biljuni u 700 miljun euro. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, id-dejn bejn Jannar u April żdied bi 390 miljun euro fuq sena ilu. Fuq dan id-dejn tħallsu 70 miljun euro f'interessi. Dan ifisser li fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena tħallsu 580,000 euro kuljum f'interessi fuq id-dejn. Ifisser ukoll li n-nefqa fuq l-interessi fuq id-dejn kienet ikbar mill-ispiża rikorrenti fl-edukazzjoni u l-ispiża kapitali soċjali u fuq l-infrastruttura. Jirriżulta li bejn Jannar u April il-Gvern nefaq ħafna aktar milli daħħal. Fost oħrajn l-ispiża tal-Gvern bejn Jannar u April fuq salarji, bonuses, overtime, safar, kiri ta' karozzi, festini u konsulenti żdiedet bi 11 miljun. Bekk id-deficit f'April kien ta' 230 miljun euro, żieda ta' 90 miljun euro fuq sena ilu.